Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili laqa fih danu aktar investiment, din id-darba b'9 vetturi u dingi li ser ikunu qed iżidu l-effiċjenza u l-effettività tas-servizz provdut mill-istess dipartiment. F'konferenza tal-aħbarijiet kien spjegat kif 4 vetturi tas-salvataġġ magħrufa bħala RV4s ser ikunu qed jibdlu 4 vetturi eżistenti li kienu ilhom jagħmlu parti mid-dipartiment għal kważi kwart ta' seklu. Barra minn hekk żdiedu wkoll 2 vannijiet u 3 SUVs, kif ukoll dingi li ser ikunu qed jagħmlu parti mis-sezzjoni tat-tiftix u salvataġġ urban. Dan l-investiment jagħmel parti minn investiment akbar li ser jara tibdil tal-flotta tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili b'investiment ta' €1,700,000 li parti minnhom ġejjin minn fondi Ewropej. Id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Emanuel Psajla spjega kif permezz ta' dan l-investiment id-Dipartiment ser ikun f'pożizzjoni li saħansitra jista' joffri servizz ta' salvataġġ fi Sqallija. Għandek transporters, ġifiri vannijiet li ġorru n-nies, għandek SUVs li huma mamrin ukoll bl-apparat u għandek dawn iġorru 3 trailers magħhom kif qed naraw għandna ħafna għodda biex jekk ikollna bżonn li nagħmlu deployment lejn Sqallija kemm neħħukjaw it-trailer ma' transporter u mal-SUV jitilgħu in-nies u nkunu nistgħu nagħtu servizz anke lil ġirien tagħna. Dan l-investiment jagħmel parti minn proġett Ewropew fejn id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili f'pajjiżna qiegħed jikkollabora mal-Protezzjoni Ċivili fi Sqallija biex jaqsmu intelligenza u għarfien bejn il-partijiet. Dan ser iwassal biex issir ħidma konġunta bejn dawn id-dipartimenti fl-eventwalità ta' diżastri naturali li jistgħu jseħħu bejn Malta u Sqallija fi studju li ħadet sehem fih ukoll l-Università ta' Malta. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi innota kif dan il-proġett issarraf mhux biss f'kofinanzjament mill-Unjoni Ewropea, imma fetaħ orizzonti ġodda biex il-Protezzjoni Ċivili tkompli ttejjeb is-servizz tagħha. Naraw ukoll bħala opportunità għaliex fetaħ il-possibilità ta' kollaborazzjoni mal-Protezzjoni Ċivili ġewwa Sqallija li bekk wieħed jista' jiskambja kemm informazzjoni kemm għarfien kif ukoll anke l-ħtieġa ta' taħriġ. Il-Ministru għas-Sigurtà Nazzjonali Bajrin Kamilleri nnota kif dan ikompli jaqgħad ma' investiment li diġà sar fir-riżors uman permezz ta' ftehim kollettiv ftit ta' xhur ilu li wkoll sar minkejja l-pandemija. Il-Protezzjoni Ċivili ma tintarafx minn kif kienet sa ftit ta' snin ilu law. Illum biddilna kollox, il-ħaddiema għandhom biex jaħdmu, tajnihom il-kundizzjonijiet u drittajiet li jixraqilhom u koll huma ħaddiema mħarġin. Għaliex għalina verament is-sigurtà ta' pajjiżna hija importanti ħafna u l-Protezzjoni Ċivili hija parti importanti minn dik il-kullana li tuħsib is-sigurtà ta' pajjiżna.